Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi tal-50 sena mit-twaqqif ta' 12th May Band and Social Club, il-banda 12th May ser tippreżenta kunċert Celebrate Us. Dan ser ikun ir-raba' kunċert speċjali fl-okkażjoni ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Dan il-kunċert il-banda 12th May taħt id-direzzjoni tas-Sur Mas direttur tagħha Maestro Herman Farrugia Franz ser tesegwixxi l-poema sinfonika rebbieħa tal-kompożitur magħruf Malti Joseph Vella. Id-danza delle ore mill-opera La Gioconda ta' Amilcare Ponchielli, l-overture tal-opera William Tell ta' Giacchino Rossini, l-overture Ġubileo miktuba għal din l-okkażjoni minn Herman Farrugia Franz u l-final grandjuż tal-5 sinfonija ta' Dmitri Shostakovich. Dan il-kunċert ser jintemm bl-Euphonium Concerto tal-kompożitur magħruf Ingliż Karl Jenkins. Dan il-kopolavur mużikali ser jindaq f'pajjiżna għall-ewwel darba u ser jiġi interpretat minn David Childs, mużiċista ta' fama internazzjonali li ser jinġieb f'pajjiżna mir-Renju Unit sabiex idoq dan il-kunċert spettakolari flimkien mal-banda 12th May. Il-kunċert Celebrate Us ser isir nhar il-Ħadd 2 Ottubru 2011 fit-8 ta' filgħaxija fit-Teatru Manuel il-Belt Valletta. Kunċert li se jiċċelebra l-eċċellenza tal-banda 12th May u l-kisba tas-suċċessi tagħha matul dawn il-50 sena illi ilha mwaqfa.